L-eks direttur tal-Komunikazzjoni u assistent personali tal-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, Alessandro Farrugia, iddikjara li l-Partit Nazzjonalista għadu granfat bis-saħħa mal-passat u bekk jinsab fl-istat diżastruż li qiegħed fih. Farrugia li kien ukoll meqjus bħala strateġista ta' Grech li ngaġġaħ appena laħaq kap fl-2020 iżda reżenja sena wara minħabba dawk li ddeskriva bħala raġunijiet personali, għamel din id-dikjarazzjoni kontra l-partit tiegħu stess fuq Facebook wara l-attività nazzjonalista f'Taqali l-ħamis. U rrefera għal fatt li l-Partit Nazzjonalista għadu qed jagħmel użu mid-diska We Take the Chance tal-grupp Modern Talking li kienet ħarġet 27 sena ilu u kienet intużat fil-kampanja elettorali tal-1998. Farrugia tenna li dan hu sinjal ċar ta' kemm il-Partit Nazzjonalista għadu ankrat fil-modi. Waqt li fakkar kif id-dinja tal-lum il-politika qed tinbidel pass maġġor u l-komunikazzjoni trid tkun friska, relevanti u qrib in-nies, Farrugia tenna li dan hu biss nuqqas ta' tiġdid fundamentali fil-Partit Nazzjonalista la darba għadu jdur mal-istess ritmu. L-eks strateġista ta' Bernard Grech fakkar kif kull ħariġ politiku li qed joħroġ jindika li l-fiduċja tal-Partit Nazzjonalista ma' dawk taħt il-35 sena jibbaxxa ħafna. U raġuni ovvja għal dan kollu li l-partit qed jinsa li persuna li llum għandha 35 fl-1998 kellha biss 8 snin. Tenna wkoll li dan bla ma jiġu konsidrati dawk li llum jistgħu jivvutaw imma meta ħarġet id-diska tal-Modern Talking kienu għadhom laqqas biss twildu. Farrugia saħaq li żmien fl-oppożizzjoni mhuwiex ikkundanna, anzi opportunità biex terġa' tifhem lin-nies, tismagħhom u biex taħdem ħalli terġa' tikseb il-fiduċja tagħhom. Kompla li dan hu ċans biex il-partit jirrifletti fuq fejn żbalja u jġeddet ruħu b'viżjoni ġdida. Madankollu jekk partit mhuwiex kapaċi jibdel saħansitra kanzunetta, simbolu ċkejken, iżda sinifikanti ta' kampanja elettorali, kif jista' tiġġedded pajjiż, tem jistaqsi Farrugia.